Nista bro, nista. Mela, Dan ustja għajers ma nħuġġawni. Mela, darba wara li spiċċajt mimma t-tini partner li kelli. Fucking għalla ġib brog bżibel man. It's like tlaqt. ġa. Xiex. Le, ċekket. ġastet nimmaġina l-Mark bħalissa. Jibki. Le, ma ġaġi. Ma u koll jek nitfaw ħawek jiġi il-fiskun tal-whisky 3 kwarti tal-whisky. Sorry, ok. Brog zibel, man, kelli jinna forsi €60 per fucking wallet. Daqsek ġviri, xej il-bank. Xej, nothing. Mort l-istudju l-men, kem nerda zbu bħajti, just jemmen, kem jessa kera. Kelli tila vojta, penġi zob, man, b'saħħa. Kollu kuluri, rainbow ta' fucking kuluri, bis-suf, pubiku, kollox bil-bajta. U tfajtu fuq Facebook, tulom dajin. Illa l-men. Ftaqqa wahda, għanna, like, għalla, it went fucking viral with chairs, u xnafin. Kelli ordni ta' fucking 22 zob bħalu, għalla, pesti kont brok, jena għalla ta' nitfaw €200 jien iċċuċ, għalla, kem fucking tkun ibla. Ma għalper ma tabda għahda, man, da zbub da jiġu għedha, man. Zbub minn kollum Ejja, gejs, nisa għalla kullħat trid zob, man. You know? So, it survived me, zob, man, għandu ċerta potenza, ta' ċerta saħħa, li meta tpenġieħ, man, jimbieħ. Ek impenġi zbub bis, per esempio, min Luciano Mekali baqqa jgħamil l-istess strat, jisu fakken iblaħ, man, għanda for the rest of the green, red, bomb, ta' acrylic, meċi, €2000. B'rispett kollu leħta, ma' Ma tantx jaġibni xogħol. Staġna, artista ġnatu weġġani. Għax jisu mekkaniku naqna element ta' konvejer. Dak taqbata għanna, n-nis toġomom ġaħġa, bicċa tattani, għax għanna jgħamil. Kiko bat fuq użbub jien, l-lum il-ġurnata, għanna miljonarju, man. Għax iż-zob jimbieħ, man. Għas id-dija għanna, kemma għandu saħħa iż-zob. Dak huwa? Aw. Yes, dak u għed mizbub li għamet l-axħar, man, dak għanna zob fjurit, ma dak għandu ċerta, dak għaddiz, zob għaddiz, dak huwa ministru, man. Zob bil-raġġiera. Eżat, bro. Għajdu, bro, għajdu. Jappella, bro, Ux, Sabiħ. għettozi sana, man, nastja. Joqot, u kolla, dak. Joqot, u. Dak talaq, brother. Talaq, gon. Ej, għabibtija għad nsallim numina. F'xi punt inti, jidirli, ma rafx jekk kienx korret. Insomma, jenkomplu naqra fuq di tal-kelb allura. Kelb huwa xi ħaġa li nħossni fil-karatru tiegħi għandna li għażilt animal partikolari nħossni komdu fih. Minn dejjem kellek affinità għall-klib? Il-klib nħobbhom għandhom bħal korvu, ma maċ li jinċaw laġu ma tniġitu maċċa għalla ċawluna. Ma il-kelb għandu ċerta il-lealtà li ħajja. Li aħna bħala nies ma nix lealtà, għas għanna lealtà maħna, aħna nikdbu ma nafuzna. Għanna nikdbu, nivvintaw, għanna minn namlu ħsara. Jenna. Xiex nikdbu ma l-anfusa, Folots. Folots ma l-anfusna. Yes, folots. Jgħina għanna ma nifansjakx, ma nifakin pjaċir tkellim nix, ma nifansjakx, itla. Dabbar, you know, it's like I don't want you in my life. Hi, Ma, come in, hi, I'll be your street, you know, it's like I like it. It's like, what the fuck, man, I don't fucking know you tara nefek sabiex it's like għalil nax, ilak l-ommok, 25 sena. You know, it's these things, il-falsita ta' nis tweġġani, man, tweġġani. Allo, kelb, taf xikun fals. Kelb ixommak. Tuħat t-tobba zormak. Jena, mux ħabib tijaj, meċi. Għattifmu l-kunċetta kelb? Għattifmu. L-autentiċità. Eżat, prosa. L-autentiċità primordjali. Għandek di, kull ħagġa, għandek